a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Illum fit-tifkija ta' San Publiju jew nkomplu narfu jekk il-preżenza ta' Alla mhux biss qrib kull persuna qribek fik imma wkoll qrib il-poplu tagħna, il-pajjiż tagħna. Ekku għalhekk matul din qudiesa jew nitolbu bil-qalb għal kull persuna illi tgħix f'Malta, illi flimkien noħolqu soċjetà sabiex dejjem iktar insir soċjetà illi nirrispettaw il-ħolqien kollu hekk f'dawn il-gżejjer illi l-Mulej provdilna fl-erf tiegħu. U għalhekk ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Ejjew narfu l-limiti tagħna. Aħna limitati fl-imħabba u għalhekk ejjew narfu u nilqgħu il-maħfra ta' Alla. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt żmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirna d-dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti oġbok li San Publiju jilqa lill-Apostlu missierna San Pawl u jżommu għandu bil-qalb. Għamel li bil-merti u t-talb tal-istess Publiju ngħixu fuq din l-art maqogħdin miegħek bil-fidi u l-imħabba biex niksbu lena ta' dejjem fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltaw flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-Arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna lkoll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet niżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li mal-ħalset isħana
ħarġet u qabdet majt Pawlu. N-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqgħu jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm l-oqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud, marit bid-deni u d-diżinterija. Pawlu daħal ħdeħ, għamel talba, qiegħed ideħ fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Iraddu ħaj lill-Alla. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken, jien għedt lill-mulej. Int Sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, int is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Int iżżomm f'idejk xortija. Flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Imbierek lill-mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tal-libni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int tallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Nagħtikom komandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien, jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġeli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru il-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħalma ir-raj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew, imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħi u libbistuni, kont marid u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti. Mulej jgħidulu: meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik. Meta rajnik barrani u lqajnik, jew qiegħi u libisnik. Meta rajnik marid jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Kienet ġurnata xitwija li kienet tidher normali. Kien kollox miexi bl-ordni sakemm waslet l-aħbar illi kien hemm dan il-ġifen illi inkalja f'Malta. Kien ġifen iktar milli merkanzija ta' ħafna nies illi jerġa' kienu priġunieri u allura kien hemm ċertu allert. Il-Maltin illi kienu hemm fix-xatt jew qrib fejn ġar dan kollu, meta raw lin-nies tilgħin ħajjiena mxarbin f'dak il-maltemp imbeżżajn, l-istint kien illi jġibu dan l-injam u jaħolqulhom daw il-ħġejjeġ biex jisħnu, biex ma jiksħux, ma jkomplux jiksħu. Il-poplu wara x'kien Publiu. Ħafna drabi meta anka f'xi grupp, ma' żmien il-grupp jibda jirrifletti il-mexxej tiegħu. U Publiu il-kwalitajiet tajba tiegħu qasamhom mal-poplu. Il-poplu li fl-Atti tal-Apostli jgħid il-Maltin urew, anzi ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. U din il-ħlewwa li ma bħala kienet tirrifletti f'Publiu. Publiu li laqa lil Pawlu. Laqa lil Pawlu u laqa wkoll lill-oħrajn, il-priġunier l-oħrajn. U għalhekk illum propju niċċelebraw it-tifkira tiegħu. Ejjew aħna illi fl-ordni tal-ġurnata dejjem inqala xi ħaġa, dejjem inqala xi ħaġa xi okkażjoni li xi darbi narawha sabiħa jew kellha xi darbi narawha kera, imma kull okkażjoni hija mument illi fiha aħna nistgħu nitgħallmu. Fejn fiha aħna mhux biss narfu l-limiti tagħna, imma wkoll narfu t-tajjeb li nistgħu nagħmlu. It-tajjeb li nistgħu nagħmlu l-imħabba li bija nħobbu u li f'dik l-imħabba hemmhekk narfu l-Ġesu. U għalhekk aħna li nixtiequ li nħobbu iktar lil-Ġesu, ejjew niftħu għajnejna, ejjew narfu ngħixu. Xi drabi taraf tgħix għandu konnotazzjoni naqra iktar negattiva kellha materjalista. Xi ħadd li għaraf jgħix ngħidu xi ħadd li gawda, għamel minn kollox ra kif għamel biex gawda. Imma l-ħajja sħiħa tagħna li taraf tgħix hi li taraf tagħżel il-preżenza ta' Alla fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja. U b'mod speċjali, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-aġġu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni. Hemm fid-djufija. Fid-djufija ta' dawk illi ngħixu magħhom, fid-djufija anke tagħna nfusna. Fid-djufija ta' dawk illi nisimgħu bihom. Hemm hemmhekk nħossuh illi forsi taħarbtilna ftit il-ġurnata. Bidlilna ftit il-pjanijiet tal-ġurnata. Bidlilna l-pjanijiet ta' kif ngħixu. Imma hemm dik hija okkażjoni li ħatejnek issir persuna aħjar. Ejjew bl-interċessjoni ta' Publiu nkomplu nitolbu sabiex kull persuna li tgħix hawn f'dawk gżejjer nkomplu narfu l-bżonn li nitgħallmu. Mhux biss it-tagħlim intellettwali jew kellha imma t-tagħlim tal-ħajja li narfu ngħixu, narfu inħobbu. Jew sa nitolbu mill Alla tagħna sabiex jagħtina id-den, jagħtina slim, jagħtina qalb li tħobb, qalb illi titlob u taraf il-bżonnijiet tal-oħrajn. Nitolbuk mill għall-Knisja kollha. Nitolbuk mill għall-Papa Franġisku,
Nitolbuk Mulej sabiex għatihom l-erf tiegħek, għatihom is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem biex bl-eżempju tagħhom ikomplu jgħinuna narfu żbuħija tal-kelma tiegħek u nxandruha sa truf fl-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal kull persuna li tgħix f'dawn il-gżejjer. Ejna ħalli nilqgħu lil xulxejn. Ejna ħalli nindunaw bil-bżonnijiet ta' xulxejn. Iftħilna qalbna Mulej u tina qalb ġeneruża għal xulxejn u għal ħolqien tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej ħalli nkomplu nikkultivaw qalb ħelwa li nġibu ruħna bejnietna kemm dawk li aħna familjari magħhom, kemm dawk li narawhom ħafna differenti minna, dejjem ngħixu l-ħlewwa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-edukaturi kollha, l-ewwel nett tal-ġenituri illi bl-eżempju tagħhom sa minn kmieni fil-ħajja jħobbu lil uliedhom. Nitolbuk Mulej għall-allima, għall-edukaturi fl-iskejjel, fi-gruppi ta' żgħażagħ, f'ambjenti differenti, sabiex bl-eżempju inkomplu ngħixu l-imħabba, il-verità, il-libertà u l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej kollha l-morda kollha. Għatihom Mulej is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem, inna ħalli bl-attitudnijiet tagħna ngħinu lil xulxejn insiru iktar komunità, iktar maquda u sabiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. F'qalbna nresqu t-talb tagħna. Publiu jingħaqad ma' Pawlu fil-missjoni tiegħek Mulej illi ifejjaqna li jaqadna ħaġa waħda miegħek. Ejna ħalli bl-interċessjoni ta' Publiu inkomplu nkunu poplu illi ninaqdu iktar ħaġa miegħek fl-imħabba u fl-erf tiegħek. U dan nitolbulek Missier bi Kristus Jidna. Amen. Amen. Nitolbu ħuti sabiex da s-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li se noffru lil-kobor tiegħek fit-tifkir ta' San Publiu biex naqilgħu il-maħfra tad-dunubietna u narfu dejjem inraddulek ħajr bi Kristus Jidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħu lejn il-Mulej. Niżżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inraddulek ħajr bi Kristus Jidna għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Publiu
Int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ukoll wara li kilaħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan hu il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna li qed nagħmlu dan b'tifkija tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontanna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Mulej ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza u Malla Marija, u San Giuseppe, mal-Apostli, u San Publiju u l-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Komplu narfu ir-responsabilità li kull wieħed waħda minna għandna li nagħtu każ xulxejn, li nħobbu l-xulxejn. Ejkejjew, ma nistennew xi ħadd jgħidilna, nkunu aħna l-ewwel li nħobbu. U dan kollu ngħixuh iktar ma narfu li aħna aħwa ta' xulxin għax aħna Alla huwa l-missier tagħna. Ejjew għalhekk nitolbu t-talba illi għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفروا المنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب إذا أهلسنا من الدني مولاي أهلسنا من كل دني أعطينا في الطيبة والخنينة تياك الباتشي في زماننا بيش نكونوا هيلسا دايما ذنوب ومحارسة من كل انكويت احنا اللي قاعدين نستناو ونتمعوا في لينا والمجيا تالسالفاتور تاعنا جسو كريستو Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. مولاي جسو كريستو اللي قال للأبوستلي تياك نحللكم إسلام نعطيكم الباċi تياي تحارس مولاي لين ذنوبيتنا إذا حارس لي الفيدي tal-Knisja تياك أعطيها سلام وأعطيها العقدة اللي أنت تريد فيها أنت اللي تعيش والسلطان għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja Atina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, missier ta' kull farġ u slim. Aħna nġbarna hawn flimkien fit-tifkir ta' San Publiju biex nagħtu ġieħ lill-ismek bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini. Atina tqarbina li għamilna tkun għalina ir-ran tal-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-Isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlisenna u iqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dunubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Is-sirna li inti f'isma u titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern.
Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Misterna li inti f'isma u titqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina la daqannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, li jrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu aħfirna d-dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-għar ta' Betlem. Misterna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missih u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina biex kun bniedem bħalna. U Ġesu għaffirna d-dunubiet nħajsna minn najt l-infern. Kull ġenna lejwih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontiblaw nikkonsidraw f'4 misterju minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Misterna li inti fisma u titqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missih u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna rejwih kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw fil-5 misterju minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Misterna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi salt nagħtek. Ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfirna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna lejrih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om ta' ħnina, ħajja ħlewwa, tama tagħna. Slim għalik, lilek ngħidu, aħna li nibku aħna t-torifnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku norfu f'dan ir-rid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u jina wara dan it-torifnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġina Marija. Skont il-femma tal-Papa, missiena li inti fisma u jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna palma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistier ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistieħu fi slim. Amen. Mulej ħanina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xabba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parħir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull faħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħanina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amar tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amar ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amar ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina.
Ken tal-midinbin, itlob għalina, Faraj tal-imniktin, itlob għalina, Faraj tal-migranti, itlob għalina, Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-anġli, itlob għalina, Sultana tal-patriarki, itlob għalina, Sultana tal-profeti, itlob għalina, Sultana tal-apostli, itlob għalina, Sultana tal-martri, itlob għalina, Sultana tal-konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-verġini, itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Ħatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjeq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħaris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija dietek il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Torokku, itlob għalina, San Pawl Missena, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Pirka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adriadata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin, protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. U Alla, nifdan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina, nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbijek Ħalla, imbijek l-isem imqaddes tiegħu, imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbijek l-isem ta' Ġesu. Imbijek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbijek id-dem għażiż tiegħu, imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbijek għal-kbira Om Alla Marija Santissima, imbijek għall-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbijek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbijek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbijek San Ġusepp, arus kastismu tagħha, imbijek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.